Merħba, il-programm huwa Ras Imbras. Illum sembex u tieqa fuq l-arti tal-kuratur u qed nilabda xejn bil-kliem hawnhekk se taraw għaliex minn hawn u ftit tal-ħin ieħor. Ma se nagħmlu b'dan billi se nifukaw ftit fuq il-ħidma tal-Fondazzjoni Patrimonju Malti. U Ras Imbras illum ma' Franceska Balzan, storika tal-arti, artista għal ħafna snin kuratur ta' Palazzo Falson fl-Mdina sal-2018, le? Iva, eżattament. L-għanet grazzi tal-li ġejt il-programm. Il-Fondazzjoni Patrimonju Malti, x'inhi? Iva, l-Fondazzjoni Patrimonju Malta hija organizzazzjoni li ilha mwaqfa minn iktar minn 30 sena u bdiet propju wirja fuq arloġġi antiki, il-famuż arloġġ ta' Malta, li dak iż-żmien ħadd ma tant kien jagħti kasu jew ma kienx apprezzat. U il-fondazzjoni bdew ġifiri jisibu daw l-arloġġi antiki f'kollezzjonijiet privati li ħadd qatt ma kien sema bihom, ħadd ma kien rom, u għamlet dil-wirja, kienet wirja spettakolari. U minn dak iż-żmien baqgħet torganizza daw il-wirjiet kbar li b'xi mod jiftħu tieqa fuq il-passat ta' Malta, fuq il-wirt artistiku, fuq l-istorja ta' Malta u dejjem fuq oġġetti u suġġetti li ħadd ma kien studja sa dak il-punt, ġifieri dejjem kienet isa kontribuzzjoni ġdida lej il-tarif dwar l-istorja. Titkellem dwar wirt materjali iktar minn kull ħaġa oħra, li affarijiet li huma tanġibbli, il-patrimonju li huwa tanġibbli. Iva, nafu li l-patrimonju jista' jkun intangibbli, pereżempju l-lingwa hija intangibbli u dak huwa patrimonju tagħna l-lingwa Maltija, però iva fil-każ ta' patrimonju tal-Fondazzjoni Patrimonju Malti aħna iktar niffukaw fuq il-wirt tangibbli fuq l-arti, ma anki fuq l-istorja. Fuq l-istorja wkoll. Forsi tajjeb anke d-direzzjoni, tina ftit ritratti ta' waħda mill-wirjiet li kontu organizzajt u kont responsabbli inti minnha, le? Wirja dwar il-ġojelli essenzjalment. U għandha xejn numru ta' snin mhux ħażin, daw grazzi wkoll ir-ritratti għal Daniel Cilja. U mexxina ftit tul dik il-ħidma li kontu għamiltu biex tellejtu din il-wirja. Iva, l-ewwel ħaġa jiena kont għamilt il-masters tiegħi fil-History of Art, fil-istorja tal-arti dwar il-ġojellerija ġewwa Malta. U kienu saqsewni il-Fondazzjoni Patrimonju Malti biex inkun il-kuratur tal-wirja. Il-kuratur x'inhu xogħlu? Ix-xogħol tal-kuratur huwa li tirriċerka u r-riċerka tikkonsisti mhux biss li tmur f'kollezzjonijiet u tara xem fil-każ tiegħi fil-ġojellerija, ovvjament dak kien is-suġġett tiegħi, imma anki fl-arkivi u dik hija dak huwa aspett importanti ħafna tal-storja ta' Malta. L-arkivi ma jkunx biss li tiddeskrivi l-oġġett, ma xogħolok ikun ukoll li tfittex dwar l-istorja tiegħu. Eżatt, biex inti tista' tkabbar l-istorja, inti mhux ġast qed tara oġġett u tgħid kemm hu sabiħ, imma le trid ukoll tagħti xi attribuzzjoni, trid tara kemm hu antik, trid tara minn xi xu magħmul. X'kien il-sens tiegħu ġew soċjetà, trid tittieħ kuntest ġewwa soċjetà u l-mod kif tagħmel hekk huwa li tarbel l-arkivi u l-arkivi għandna wirt inkredibbli ta' arkivi ġewwa Malta u ħafna minnhom huma aċċessibbli. Però ikollok oġġett partikolari, pereżempju, kif tażel li fl-arkivi tmur biex taraf il-provenjenza tiegħu? Mistoqsija tajba. Ħafna drabi inti mhux qed tirriċerka dak l-oġġett partikolari, imma dak it-tip ta' oġġett. Jiġifieri inti qed tara. Għalhekk il-kuntest. Eżattament, il-kuntest huwa importanti. Jekk trid tkun taf dwar dak l-oġġett partikolari, iktar il-familja fejn għand min qiegħed dak l-oġġett jistgħu jgħidulek u jekk xortik tajba ikollhom l-arkivju tagħhom imma ħafna drabi ukoll, issib ukoll pitturi antiki li juru dawn il-ġojelli. Ġifieri l-istess ġojelli li inti tkun qed tistudja jkunu f'idejk, probabbilment jista' jkun, ejja ngħidu hekk, ikun hemm pittura ta' xi ħadd li jkun liebes dak l-istess ġojelli. Imma jien għamilt żball kbir meta qedlek ħafna, huwa rari li ssir li tabbinhom, imma meta għamilna riċerka għal ġojellerija għal dik il-wirja tal-2013. Konna fortunati u abbinajna daw il-ġojelli ma' portraits, ġifiri pitturi ta' nies, u kienu imlibsin daw il-ġojelli. Allura tik provenjenza tkun taf minn huma daw in-nies u mill-ewwel tkun tista' u li għamilna fil-wirja u rejnihom flimkien. Per eżempju ġojelli bħal daw li xi jgħidulek? Dawk għalija interessanti immens.
Għax għalija jiena nsejħilhom Italo Maltese Jewels, għaliex? Għax il-kamew dak huwa kamew maħdum minn oxra ta' assi bażikament ta' snail. Dak kien importat mill-Italja fis-seklu 19 ħafna drabi minn post jismu Torre del Greco viċin Napli, allura il-kamew huwa Taljan. Nafu li kemm hemm importazzjoni qawwija lejn Malta, dawk roll dak iż-żmien kienu jużaw lava jewels, ġojli tal-lava. Imbagħad kienu il-ġojelleri Maltin kienu jaħdmu il-frame tagħhom, ġifieri d-deb kien maħdum mill-Maltin. Ġifieri qed ħafna affarijiet, tgħidlek li hemm konnessjoni bejn Malta u dan il-post fl-Italja mod ġenerali, ma kien hemm din it-tip ta' komunikazzjoni u kienu jimpurtaw il-materja prima minn hemmhekk. Tgħidlek ukoll dwar l-artisti Maltin li kienu kapaċi jaħdmu dan it-tip ta' xogħol. U fil-fatt li qed tara li ħadmu l-Maltin il-frame ta' madwar. Forsi nistgħu nerġgħu mmorru fuq dak ir-ritratt oriġinali li konna qegħdin naraw effettivament. Dan. Huwa biċċa arti minnu nifsu, ġifieri mhux kemm għamlu frame plain u daqshekk, le, ħadmuh b'ċertu mod u ħadmuh ġos fi stil li anki jirreferi għal stil Vittorjan, ġifieri inti kważi ispirat anki mill-Ingilterra. Maħdum Malta imma muntat biċċa oxra li ġiet mill-Italja. Tajt ħafna dwar l-identità Maltija din, la? Hija tipika tal-identità Maltija li huma imsawra minn ispirazzjonijiet u influenzi differenti. Meta tħares, ġifieri bħalissa qed naraw daw il-ġojjelli ma intom bħalissa Palazzo Falzon għandkom din il-wirja dwar il-kostumi, dwar il-ħwejjeġ. Diġà kellna l-opportunità li nitkellmu dwarhom f'dan il-programm. Imma hemm ċertu mhux similiritajiet imma affarijiet li daw iż-żewġ wirjiet imorru ħafna flimkien ma' xulxin. Iva, fil-fatt il-Fondazzjoni Patrimonju Malti stidnu lili u Caroline Tonna. Caroline Tonna hija storika tal-kostum biex naħdmu flimkien fuq din il-wirja. Jiena min-naħa tiegħi naħseb ġibt l-aspett artistiku, però Caroline ukoll hija kreattiva, hija persuna kreattiva, u ġibt ukoll in-knowledge tiegħi forsi tal-aċċessorji għax li għamilna għall-bidu konna ħandaħlu ġellerija, mbagħad iddeċidejna mal-kostum nagħmlu aċċessorji għax l-aċċessorji ma tantx kienu ntwerew f'wirjiet qabel. Il-ġojel li naħseb għamilna wirja kbira biżżejjed u ħafna jisif takruha. Allura għedna ħan niffukaw fuq l-aċċessorji d-darba, aċċessorji pereżempju nuċċalijiet, kpiepel, mitri tal-isqof ukoll għax rridu ngħidu li il-Knisja wkoll kontribwiet lejn l-istorja tal-kostum ġewwa Malta. U din il-wirja qed titkellem dwarha Curious Beauty, ovvjament intom twasslu wkoll informazzjoni dwarha fil-katalgi li fl-aħħar mill-aħħar tippubblikaw mal-wirja, le? Infatti il-katalogu għadu kif ħareġ di breaking news hawnhekk. Għandna katalogu li jiddokumenta dil-wirja ħaġa li l-patrimonju għalija importanti immens. Għax intom fl-aħħar mill-aħħar l-importanti meta jsiru wirjiet bħal daw mhux biss ir-riċerka u li ssiru tafu dwar daw l-oġġetti li jkollkom u li tippreżentawhom lin-nies, imma dik ir-riċerka mbagħad tiġi pubblikata biex tibqa' l-posterità. Eżattament. Għax din ir-riċerka hija groundbreaking fis-sens li ħadd ma jkun studja dak l-oġġett neċessarjament fil-mod fil-profond li kif inkunu studjajni ħahna jew inqabdu esperti jew inqabdu kuraturi biex jaħdmu fuq daw il-wirjiet. Allura x-xogħol li jkunu għamlu r-riċerka hija ħasra li tintilef, nippubblikaw kodba pjuttost kbar u fihom niġbru din ir-riċerka li pereżempju tal-ġollerija kont għamilt 3 snin ir-riċerka, ġifieri dan ir-riċerka almenu ikkontribwejta b'mod ta' katalogu u stidnidna wkoll nies oħra li jkontribwixxu minnaħa mill-punto di vista tagħhom. Ġifieri di hija ħaġa importanti għall-patrimonju, fil-fatt għandna publishing wing li ilha għaddejja ħafna u l-kodba tagħna nista' ngħid ċerta pride, saru out of print, meta jgħidu out of print, ġifiri riċerkati immens, għax inxtraw kollha u issa ovvjament il-kolletturi l-ġodda qed iridu. Però fl-aħħar snin frixtu daqsxejn ukoll il-mod kif twasslu l-informazzjoni hemm barra, le? Podcasting ser importanti. Iva, mela aħna tlaqna
bħal ħaddieħor bil-COVID. Kellna nagħlqu l-mużew tagħna li huwa Palazzo Falson, Historic House Museum, bħal ħaddieħor, x'se nagħmlu? Mela bdejna inħarsu lura lejn il-wirjiet li ġa kellna u għamilna serji ta' dokumentarju fuqhom. U wkoll kienu il-patrimonju kien ħarġet b'din l-idea ejja nagħmlu podcast. Kulħadd qed jisma' l-podcast ta' żmien meta toħroġ tmexxi l-kelb u hekk. Jew eżattament. U daw dis-serja ta' podcast idduni biex nippreżenta jiena u hija serja ta' podcast li tkonsisti f'intervisti daqsxejn fit-tul ma' nies li huma esperti tal-arti, tal-istorja, jew artisti wkoll, jew b'xi mod ikkontribwixxu sew lejn il-patrimonju artistiku jew storiku tagħna. Ma kemm hu faċli żomm l-attenzjoni ta' dak li jkun jisma' mhux ngħidlek jaqra dwar dawn. Jisma' biss podcast. Kemm hu faċli jew kemm hu diffiċli allura iżżomm l-attenzjoni ta' dak li jkun li qed jisimgħek. Jiena naħseb li n-nies iħobbu jisimgħu stejjer. U daw li qed nagħmlu permezz tal-podcast, daw il-podcast is-serja jisimha Treasures from Malta, jabxej, ovvjament, u kulħadd jista' jiddownloadja mill-sit elettroniku tagħna. In-nies, il-pubbliku vera intlaqat tajba għax iħobbu jisimgħu dwar ħaddieħor li jgħid l-istorja ta' suċċess tiegħu mill-bidu fejn beda forsi fl-arti u mbagħad kif għamel da' suċċess, kif ġi skopert, kif ħadem barra minn Malta wkoll. Ġifieri kellna diversi nies li għamlu fama kbira, pereżempju. Sakemm naraw daqsxejn ritratti oħrajn ta' wirja oħra dwar il-mużika li kienet ittellat li hemm il-Fondazzjoni Patrimonju Malti. U grazzi l daw ir-ritratti Liza Tart ukoll. Mhux se nitkellem dwar din il-wirja partikolari, ma sirna nitkellmu ħafna dwar l-arti kontemporanja li m'għandax taqsam xejn nerġa' nispeċifika ma' dik il-wirja li qed naraw hemmhekk. Il-Maltin taħseb li qed jersqu lejn l-arti kontemporanja? Jiena qed nibda nara l-ewwel ħaġa l-ġenerazzjoni li żgħira ngħidu hekk. Ta' warajna sew iva, ġenerazzjonijiet. Għandhom interess qawwi għaw it-tarif, għaw it-tagħlim, għaw diversi korsijiet li jistgħu jieħdu anki biex jitalmu dwar l-arti jew saħansitra biex isiru artisti. Qed naraw ħafna wirjiet tal-arti kontemporanja. Issa biennale għaddej dwar l-ewwel edizzjoni. Imma iffukat fuq l-arti kontemporanja. Iffukat fuq l-arti kontemporanja. Malta wkoll għandha paviljun ġewwa Venezja fejn bħalissa għaddejja il-biennale famuża ta' Venezja. Jiġifieri definitely interess qawwi. Anki aħna fis-sens ta' patrimonju, għavolja meta tajt patrimonju tħares lura, tħares lej il-legacy, tħares lej il-passat ta' pajjiż, qed nipprovaw inwasluh anki permezz ta' arti kontemporanja. Fil-fatt, din il-wirja li qed nagħmlu bħalissa l-imdina, Curious Beauty, an Alternative Costume Exhibition, hija aħna ngħidula wirja ta' arti kontemporanja għax li għamilna installazzjonijiet ta' arti 12 l-installazzjoni ġifieri f'kull kamra u qed nuru oġġetti antiki imma l-mod kif urejnihom huwa totalment ġdid. L-aħħar mistoqsija forsi nagħlaq ma dak li attenti isma' aħna Fondazzjoni Patrimonju Malti nħarsu lejn l-istorja ma mhux biss inħarsu anke lejn il-kontemporanju. Xi darba l-kontemporanju jsir patrimonju. Iva, u se nsejħulu dik il-mistoqsija l-kbira. Francesca Balzanga, ħafna tal-kont miegħi għall-programm Ras Imbras. Mit-tnejn sal-ġimgħa fit-3 ta' war nofsinhar isibuna wkoll fis-6 u nofs ta' filgħaxija dejjem fuq TVM News Plus u wkoll isibuna fuq YouTube. Nsemmilkom.